Via Sagra. Flimkien mal-għaqda dilettanti ġimgħa kbira Għawdex. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-ħames stazzjon. Ġesu mejjun miċ-Ċirinew. Nadurawk u Ġesu mberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Jekk tal-pwieni ħoroġ tiegħek li ħati biss issib, ma kellux iċ-Ċirinew jerfa' miegħek is-salib. Għal kulħadd stajt jiena waħdi b'salib aħraġ ingħabbih u għal wieħed biss għajnuna jien ma nista' qatt nagħtih. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mill-mlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina.